kära ta färgen senatik تبزع شلعن ادم نشوف تمارتك ام جسو مزنوق بسالفة للبندمين وبابلو يهت يعني فوتشي واحدة يتني قلبه كله يسمي سليم فوق الأرض دانو وداون بزاوني كتكونو إتا ما يجيب كل فينكو مشتورة بتلم جوار البيانتا الله يكون صار والبوبلو كله يعني فوتشي واحدة يتني قلبه كله يسمي سليم فوق الأرض دانو وداون زاو شارعو دانو فرح بيت جسو ما نفدك ليسي عتماي علينا ومشينا Gloria la la Flola smewit ويكون سينيالي مهرو يسبتشات ما يكون ملو passioni harsha يكون يموت لاتين ورا يرجع يقوم سابيش البوبلو يعني فوتشي واحدة يتني قلبه كله يسمي سليم فوق الأرض دانو داون I'd نسمعهم يعنوا يدعون تدين يدس نفتحوا قلبنا بيش نسمع سليم فوق الأرض
Il-verità kollha qiegħda ngħid, meta ħadt il-Giuseppe b'żewġi dejjem ħabbejtu u qatt ma kont se nagħmel xi ħaġa bħalma qegħdin taħsbu. Taf li tista' tispiċċa f'inkwit kbir. Tafu li nisa li jagħmlu dak li għamilt inti jispiċċaw ħażin. U x'nagħmlu aħna? Minnu missier it-tarbija allura? Min kien hemm meta kont Ant Elisabetta? Nerġa' ngħidilkom, jiena ma ksirt l-ebda rabta u l-ebda liġi. U żgur li ksirta din ir-rabta! U żgur li inti għamilt xi ħaġa ħażina! U l-Anġlu qallek dan kollu? L-Anġlu qallek li inti qed iġġor il-Messija f'ġufek? Aħna min aħna? Aħna maħna ħadtu xejn. Għandna x'Anġlu, mela dawn l-affarijiet ta' hekk. Iva, pa, l-Anġlu, ftit qabel ma mort nara l-Elisabetta. Kienu stess li qalli li Elisabetta kellu jkollha tarbija anke meta li kienet xi ħaġa impossibbli. X'impossibbli, Marija? Elisabetta għandha lil Zakkarija. Int issa kif ħadd tidher quddiem in-nies? Nerġa' ngħidilkom, jien il-verità kollha qiegħda ngħid, issa fidejkom jekk temnunix. U Giuseppi, x'se jagħmel issa? Giuseppi? Il-muli Alla jħarista minn xi disgrazzja. Disa tolqot lilek jekk Giuseppi mur jitkellem quddiem in-nies. Meta jien għażitlek lil Giuseppi għażitlek raġel qaddis, raġel ġust li kien les li jieħdok b'martu. U inti minn fuq mort U jekk jakkużak? Dak li jrid li jsir il-mulej huwa ħafna kbar mill-biża li għandkom intom. Jien il-verità kollha qiegħda ngħid. Min jaf se jiġri minn binti u minn Giuseppi issa? Min jaf kif se tispiċċa? U x'se jgħidu n-nies x'ħin se jindunaw b'dan kollu? X'għamilt Marija? Għala għamilt hekk. Jien nafsew x'issarraf binti. Inħoss li mhix tikdbilna. U naħseb li qed tgħid magħna huwa minnu. Iżda, kif issa? Għaliex issa? X'se jiġri minna? Tgħid x'se jagħmel Giuseppi? Intet li minn tista' tħallini waħdi? Qed nitolbok biex dan l-inkwit kollu li għaddejjin minnu ommi u missieri jgħaddi malajr. Qed nitolbok għejni. Giuseppi. Għaddi Giuseppi, kif in? Ġejt inkellimkom ftit. Giuseppi. Marija qaltilna b'kollox. Jekk jogħġbok, kollok ħina minna Marija hija prezzjuża ħafna lina. Jekk żbaljat nitolbok aħfrilha. Jekk ma trix taħfrilha, lest li anke nħallas b'demmi, ma jekk jogħġbok kollok ħina minna. Ġwakki, ikkalma. Ġejt biex inserħilkom raskom. Vera li dak li se ngħidilkom se jidher stramp u se jidher impossibbli, imma huwa kollu minnu. Lil Marija kont għadni u se nibqa' nħobba. Nistgħu nitkellmu. Mela. Għaddi. Giuseppi. Marija.
Dal-lejl kelli ħolma u kellimni permezz ta' Anġlu. Giuseppi, din il-ħaġa għaltilna Marija qablek. Imma aħna żgur nistgħu nemmnu dan kollu, żgur li inti tkun qed taċċetta dan kollu. Iva, Ġwakkin, nitlobkom temnu dak kollu li ġejt biex ngħidilkom u taċċettawh ukoll. L-Anġlu qalli tibżax huwa hu li nqeda bik. Marija se jkollha tarbija. U dan huwa l-pjan li Alla għandu għalina. Il-pjanijiet ta' Alla mhux dejjem se nkunu nistgħu nifhmuhom aħna l-bnedmin. Marija, skużani kif dubitajt minn dak li qallek l-Anġlu. Emmintni issa. Dal-lejl ma laqċajn majn. Spiċċajt naħseb fuq dak kollu li kellu xi jgħid l-Anġlu. U dwar il-mod ta' kif aħna nsejħu l dan it-tifel. U għażellinna biex nieħdu ħsieb il-libnu. Ekku. U jiena se nuħsib lilek ukoll, bħalma wedna dakinhar li żewwiġna. Dan it-tifel se jkollu bżonn missier u jiena se niddikjarah bħala t-tifel tiegħi. L-esperjenza li se jkollna qudiemna mhux se tkun faċli. Min jaf se jgħidu n-nies mhux se jibqgħu ħarsu lejna bl-istess mod żgur. Marja, toqgħodx tinkwieta fuqek, jien żewġek. Serħu raskom intom it-tnejn. Anna, Ġwakkin, dak kollu li qalet Marija huwa kollu minnu. Ara, la intom qegħdin taraw li din hija rrida li hu għandu għalikom. Allura jiena u ommok se nkunu qed inbirku dan kollu. Mhijiex xi ħaġa li nista' nifhem ta' malajr, ma jekk din hija rrida tiegħu għalikom, allura se nkunu qed inbirkukom u ngħinukom f'dak kollu li hemm bżonn. Ma jiena lill-Anġlu għedtu iva u għedtu li nagħmel dak kollu li jgħidli hu. Għamel mill-aħjar, Baltazar. Kull ħaġa li ser issib sertejna biex insolvu dak li qegħdin nistudjaw. Kewba se tkun qed tidher iktar mill-art ta' Iżrael? Jeħtieġ immorru Iżrael. Izrael Melchior, taf kemm hemm bossa kellna susem? Għandna bżonn nixxu. Nimxu pass pass. Baltazar, x'taf sissa fuq din il-kewba? Enni n-nota din il-kewba bdiet jisqa' qrib kewba oħra. Jekk tkompli jisqa' qrib, il-profezija hija vera. U kemm fadal snin biex da kollu jseħ? Ma fadal snin, imxu miegħi, ejjew. Il-kewba hemmhekk. Dawk iż-żewġ pjaneti se jmissu ma' xulxin fi ftit xhur oħra. Din il-kewba se tkun id-dawla twassalna Għal-Messija. Skont il-profezija, Messija se jkun dak li għandu jifdi l-poplu. L-aħwa, għandna bżonn nibdew dan il-vjaġġ. Nimxu ma' dik il-mappa u ma' d-daw tal-kewba li se jgwidana. Mhux se jkun vjaġġ faċli. Iridu nippreparaw lil nfusna sew. Iridu nippreparaw l-ikel u l-iġmla u da kollu li għandna bżonn. Iva, kif dejjem titgerger? Ara, ħalli fidejja, liġmna li kell xorb ser nipprepara kollox jiena. Ħalli għalik biex taħseb zaqqek. Ejju, int ħad titkellem. Ejjew ħanibdew nippreparaw. Il-vjaġġ mhux qasir u naħseb se ntaw ħafna ntoppi. U jekk niltaqgħu ma' dal-Messija, x'se nagħtuh? X'se ngħidulu? Għandna rigalku l-vjaġġ nagħtuh u mbagħad nispjegalkom aktar il qudiem. Dan u l-Messija ma jsoqlu xejn għaj rigali sbieħ. U wara dan għad tiddikewba mill-erq ta' ċokop, skont il-profezija ta' Bala, u l-bniedem iqum palma tixxex ix-xemx kull filgħodu. Dan huwa x-xogħol tal-aktar għoli li qed jaħdem. Għalhekk se nkun qed nimxu, ma' din il-kewba se tkun tiddi aktar mis-soltu. Aħna tliet rejjiet mill-Orjent, dan il-vjaġġ lejn il-punent, lill-Messija naduraw. Kewba tmexxilu id-dawwa li tkun qed turi triq.
Majesta, x'inhi di l-urġenza kollha? X'inqala? ċesar Augustu għanna nisir ċensiment fl-Imperu Roman. Kull raġet imur jinketef fil-posta fejn huwa twilet. Għadu din l-aħbar skont l-ordni ta' ċesari. Se jkun hemm ħafna nies li mhix ta' taġobhom din l-ordni, hemm min se jkollu bżonn ġraja saħ biex ikun jista' jivvjaġġa lejn Artwelidu. ċesar ħareġ din l-ordni u aħna rridu nobduha. Is-sabbat is-soldati kollha tiegħek u għafżaw lin-nies biex jagħmlu dan. Nagħmel kif tgħidli Majesta. U min jaf ġensejn għalissa, nittama li kollox ma kemm jista' jkun. Ix-xogħol jibqa' għaddej bir-rata li għaddej bħalissa. Fi żmien xahar, kollu se jkunu raf postu. Ħadd mu se jindenja ruħu jdum aktar minn hekk. Ma narax għalfejn għandhom idumu. Ħudu sib tgħidulhom biex ma jdumux ma jmorru jinkitbu. Nittama issa ftit jiem oħra kollox jerġa' jiġi għalli kien. Ma nixtiex iqala xi ħaġa f'dan iż-żmien u jinqala xi kwiet mar-Rumani. Irrid li jibqa' jien is-Sultan. Inti għandek is-seta ta' ħafna affarijiet. M'intix tara dan kollu li bnejt fit-Tempju ta' Ġerusalemm. Ekku, u min jibra fejn tradini u jaħdem kontrija, jiddispjaċih. Kien il-marti u żewġ uliedi, kollha tradewni. Kif spiċċaw? Morru għabżaw dan iċ-ċensiment u nimxu pass pass ma' dak li se jinqala. Għandumu għaddejn fuq din il-bidġa xogħol qisna. U min jaf kemm tfadal xogħol iktar minn ġewwa. Għandna l-injan, il-ħadid, dak xogħolna. Issa niklu ftit u wara naraw kif se nkomplu ħan l-lestu. U mela, kull. Għandna aħbar għalikom bih. Ġara. Ir-re Rodi. X'ġralu issa? Irrit li kulħadd imur f'Belt Welidu biex jikiteb għaċ-ċensiment li ordna l-Imperatur Ċesari Awgustu. U Erodi jkompli jistana minn fuq taxxi tagħna. Kull manna xar żmien biex nagħmlu dan. Xar! Da xar ieħor Marti żgur se tkun wasal biex tilet? Giuseppi, fil-kas sabat umur malajr kemm jista' jkun. Ħalli ma ssibx nies. U jekk Marja tkun waslet, sib lukanda u tkun tista' tilet hemm. Jew mur waħdek jekk waslet fl-aħħar. Vera, għaliex ma tmurx tħalli għana żaret. Nafu li issa Marija martek, imma ma nafx kemm ħadd tkun tiflaħ tiġi miegħek f'dak l-istat għal dak il-vjaġġ. U tkun problema ikbar jekk ma tistriex dan iż-żmien tant kruċjali għat-tarbija li qed iġġor f'ġufa. Issa nara ftit x'taħseb hi. Wara kollox vera m'għandix bżonn tiġi miegħi. U li kieku tibqa' antom u missiera, kieku saraħ li rasi. Ara li kollok kollox ippreparat. Il-vjaġġ mhux se jkun qasir. Sa Betlem naġab għandek li ta' jew 40, għandek iktar minn 100 mil. Imbagħad biex terġa' tiġi lura. Il-ħar prepara kollox, blika l-xorb. Nibqija toħx tinkwita. Jekk Marja tibqaw, nieħdu sibaħna. Xi tgħidu? Kif inhi bħalissa? Mhux ħażin. Ix-xahar li oħra għadha kif għamlet vjaġġ minn qaribita. Issa qiegħda d-dar antom u missiera. Intar kif tibqaw. Qod attent ma għala xi ħaġa lil Marija. Aħjar ftit jiem minn ajra u tiġi lura bil-mod milli għala xi ħaġa fit-triq. Inti jekk trid ngħinu aħna wkoll. Ara ħankompli ftit, saħħa. Saħħa, saħħa. Issa imur nafza kollox lil-għanna l-ġwakin, u mbagħad nara x'namlu wara. Imma grazzi tal-li għettunna, grazzi. Kollox sew. Imma li xkellu jinqala kollox issa hekk f'daqqa waħda. Issa li Marti dal-waqt ħadilet. Marija, ngħidlek daqsxejn xi ħaġa. Ejt li ġara. Giuseppi jeħtieġ li jivvjaġġa lejn Betlem. L-Imperatur Ċesari Awgustu għadu kemm ħareġ digrit biex kulħadd imur lejn Artwelidu. U xekk għandu żmien biex imur jinkiteb? Xar, m'hemmx ħafna żmien, imma kollox qed isir ta' malajr. Fl-ar żmien, Marija waslet biex teħles.
Ma, tinkwitax fuq hekk, hemm biżejjed żmien biex nagħmlu l-vjaġġ u nerġgħu niġu lura. X'ġifieri? X'qed taħseb? Li tmur miegħu? Mela dik ma tafx periklu hemm? U f'każ li naqra xaġa fil-vjaġġ, se nkunu qegħdin nagħmlu. Naħseb smajtux. Kombinazzjoni fuq hekk konna qegħdin nitkellmu. Qalu li Benjamin u Eżekjel, inti x'se tkun qed tagħmel, Giuseppi? Immur illum qabel għada, ħalli nilħaq inkunaw u Marija tkun kalma qabel ma telet. Giuseppi, jien irrid niġi miegħek, inti żewġi, u baqalna biżejjed żmien nilħu marru Betlem u nerġgħu niġu lura. Marija, l-vjaġġ mhux se jkun faċli, mhux aħjar tibqa' hawnhekk. Tara, anke Giuseppi tal-istess fema, il-vjaġġ mhux se jkun faċli żgur. Ma, jien ħammur miegħu. Għandna biżejjed żmien u għandna kollox preparat biex nagħmlu l-vjaġġ u nerġgħu niġu lura. Ara, f'dak il-każ mela jaqbdu jmorru mal-kemm jista' jkun. Fil-każ naqbdu morru għada kmieni filgħodu, ħalli ma ninqabdux f'ħafna nies. U jberikkom u jtikom dak kollu li għandkom bżonn. Nilħaq nippreparalkom xi ħaġa matul il-vjaġġ. It-triq għal Betlem ma hu faċli xejn. Nagħmlu preparamenti kollha li hemm bżonn u nimxu pass pass Marija. Nagħmel dak kollu li hemm bżonn, Giuseppi. U liedi, moħħkom hemm. Giuseppi hu ħsieba. Fil-każ ara, Giuseppi, qabad tidħol ġewwa, ara daqsxejn l-affarijiet li għandek bżonn, sorru ħudhom miegħek. Grazzi Ġwakin. Anna, Ġwakin, serħu raskom, ħanħu siba sew lil Marija. Mela ħamur inkompli l-aħħar biċċi xogħol. U mbagħad għada filgħodu nkunu nistgħu nibdew bil-vjaġġ minnu fih. Binti u liedi, kunu mberkin. Il-vjaġġ li wasalat welid ta' dan li ben divin lejn Betlem rajja u triq slim fuq din l-art u jġib dan u dak li ġib il-fidwa u l-aqda fost in-nies f'qalbi l-bniedem Ġesu jkun dan li ben li sata il-vjaġġi wassal għat-triq il-pjanta Alla li se jsir. Ċens mirra jingħataw dan li ben il-Messija il-maġi kollhom l-ewwel ħin imħabba kbira jaraw. Dan u dak li ġib il-fidwa u l-aqda fost in-nies f'qalbi l-bniedem Ġesu jkun dan li ben li satan il-vjaġġi wassal għat-triq il-pjanta Alla li se jsir. Dan u dak li ġib il-fidwa u l-aqda fost in-nies f'qalbi l-bniedem Ġesu jkun dan li ben li satan il-vjaġġi wassal għat-triq il-pjanta Alla li se jsir. Dan u dak li ġib
ċensiment li marru jinkitbu għalih. Min jaffej qegħdin u kif huma. Iwanna, tinkwetax xi ħasra. Giuseppe ħada kollu li għandha bżonn, Marija u anka bżonnu. Issa la jispiċċa kollox, jiġu lura buċċ il-ġid issa tara. Marija spiċċat tivvjaġġa bit-tarbija f'Ġufa. Imma xi kultant nistaqsi għalfejn it-tifla tagħna, aħna x'għandna daqshekk speċjali. Aħna li m'għandna xejn. Dak li għandna speċjali għandna. Ura f'Marija u anka wkoll f'Giuseppe, koppja li jistgħu jirabbu din it-tarbija. Għax din it-tarbija se ġġib il-paċ li hawn bżonn f'din l-art. Imma kif kellhom jgħaddu minn dan il-vjaġġ kollu u din it-tbatija kollha. X'għax bid-tbatija tagħhom se toħroġ il-paċi u l-kuntentizza li hawn bżonn fost il-bnedmin. Giuseppe ħa kollox dak li hemm bżonn. Jiena nħares lejn dik it-tarbija. Tarbija li ġa qed nissel fil-bnedmin li jafuha. Kuntentizza. Kuntentizza li ħad tkun anke wkoll f'din l-art. Inti ħaħu xi ħaġa. Għaddu. Għanna, għawn Debora u Ġakob. Ġew naraw ftit kif aħna. Għaddu itlu. Kif intom? Ninsabu daqsxejn inkwetati, fuq hekk konna qegħdin nitkellmu. Giuseppe mar jivvjaġġa u Marija marret miegħu. Hemm id-distanza bil-mod il-mod jaslu. Iċ-ċensiment ġiel ħafna nies li kellhom jivvjaġġaw. Is-sidin tal-lukandi żgur marru tajjeb. Mhux hekk kulħadd kellu jmur fartu minn fejn hu. Vera ġita ħażina lil Marija imma. Giuseppe ir-raġel tagħha. Ma tagħtix tort li xtaqet tmur miegħu? Nitlob biss li kollox jispiċċa b'wiċċ il-ġid. Intom, kif intom? Insomma, flus biex inħallsu t-taxxa ma kenniex biżejjed u spiċċaw ġew is-soldati u ħadulna kollox. Issa, eddewna li ħadulna kollox u ħan nispiċċaw b'xejn. Ara, Debora u Ġakob. Jekk tridu natukom xi ħaġa milli għandna aħna. Kif qed taraw m'għandna xejn imma minn dak li għandna lesti li ngħinukom. U duħsib il-ġid tagħkom għal Marija. Aħna, mill-ftit li fadlinna, naraw kif nistgħu naħdmu, naraw xi ħaġa tal-flus żejda. It-tifel, kif inhu? Tajjeb, beda jgħin lil Filippu fil-bini ta' djar. Ara, ittaw bqgħu deħlina jeħudu xi ħaġa magħna. Grazzi ħafna ġwakki, napprezzaw ħafna. Majesta, waslu xi maġi, insejħu biex jitlu? Maġi. Iva sejħilhom, tħallihom xitilqu. Irrid nara minn huma, irrid nara sew minn huma. Tixtieq. Il-maġi, majesta. Il-maġi, il-wasla tagħkom hija kollha kemm provvidenza. Majesta. Merħba, ġabkom għal hawnhekk. Ġejtu preparati li dum mhux ħażin qiskom? Majesta, aħna maġi, ġejjin mill-Orient, mill-Persja, motin għal-lef tal-kwiker. Ġejna hekk biskop. Qegħdin nimxu wara din il-kewba li għandha twassalna l-Messija li għandu jitwielet. Messija li għandu jitwielet. Mela mhux irtu kontu li tixtiequ tieħdu din is-saltna? U ġejtu għaw biex kelmu lili? Le, majesta, aħna m'għandna l-ebda saltna f'moħħna. Irridu biss nimxu ma' din il-kewba li għandha twassalna għatwilik ta' bniedem kbir se jġib il-barka fid-dinja. So għawis, jimporta tiskużaw niftit, dal-waqt ikollu ramakom. Dawn il-maġi ġew, wara studjaw kowba li kellha tmexxihom lejn post partikolari fejn għandhom isibu l-Messija. Ifimni, jekk dak li qed jgħidu huwa minnu, mela dawgħat isseħ il-professija li miktub f'Mikea. U int Betlem, art ta' Ġuda, le m'intix li ġar fost il-bliet il-kbar ta' Ġuda, għax minnek rax mexxej li jira l-poplu tiegħi Iżrael. Grazzi ħafna.
Ħallu niftit waħdi issa. Mexxej minn Betlem, Arta Ġuda. Dan il-Messija ġej minn Betlem. Irridu nħejju kollox, ħanaqbdu triqtna lem u neħilsu minnu mal-ewwel. Stenna, jekk se naqbdu mmorru aħna, mhux se niskopru fejn jinsab. L-aħjar huwa li mmorru nitkixfu l-informazzjoni. Il-maġi, dawk jistgħu juruna triq. Jien is-sultan u din is-seta ħadd biex jazzardej ħodieli. Eżis, skużanek ħallejtkom tistennew. Allura x'konna qegħdin ngħidu? Ftit li xejn ħaqna bdejna nitkellmu ma jesta. Fuq il-kewba li aħna qegħdin nimxu warajha. Viva, għajdu li ftit. Xi tfisser din il-kewba li qegħdin timxu warajha? Din qed tindika li t-tifel se jkun sultan. Wana se nkun naslu għalih permezz tagħha. Tifel. X'jiġifieri t-tifel? Meda mhux raġel għandu jkun? Raġel li se jindirizzaj lilu nnifsu bħala l-Messija? Da żgulli. Tifel, tarbija. Dan se jkun id-dawla l-bnedmin kollha. Se jkun id-dawla l-ġnus kollha. Se jkun qed jagħmel ġubijiet kbar fost il-poplu kollu. Se jkun ir-re tar-rejiet. Interessanti. Morru fiċċuħ dan it-tifel u meta ssibuh ġew ejjew hawnhekk. U għajdunna fejn jinsab biex aħna wkoll immorru nagħtu qima. Grazzi ħafna. Ħadd gost ħafna bil-preżenza tagħkom illum. Hemm xi xtejtli. Li kliem is-Sultan Erodi mhux ta' min jafdaħ. M'għaliex? Ma nafx. Wiċċu ma tantx der li jixtieq juri din il-qima din it-tarbija. Aħna hija nkomplu bil-vjaġġ tagħna, però f'dil ħaġa ikolli naqbel miegħek Gaspar. Għaddi minn hawnhekk, Marija. Għaddi bil-mut. Grazzi Giuseppe ta' dak kollu li qed tagħmel. Marija, jien żewġek u dan huwa d-dmir tiegħi li nagħmel. Qed jgħaddina minn ħafna provi l-mulej. Ekku. Marija, nixtieq li niskuża ruħi li ddubitajt minn dak li qallek l-Anġlu Gabriel. Kienu li qalli bil-pjan, jien aċċettajt mill-ewwel. Kellem lilu wkoll. U rin se tkun fisser ħajjitna issa li ħajkun lil dan l-iben ta' Alla. Però ħsieb wieħed baqa' jberem f'moħħi. X'jiġifieri? Fil-ħolma urina ħafna immaġini li dan it-tifel se jkollu ħafna nies imeruh. Tifel li se jbiddel id-dinja u se jbiddel il-ħajja tal-bnedmin kollha. L-iva li jedna mhux se tkun iva li ġib konsegwenzi kbar f'ħajjitna Giuseppe, imma ftakar u jkun magħna u jħarisna. Ejju ħan nistru ftit hawnhekk Marija. Nirranġalek tu. Nittama biss li nkun nista' nkun missier tajjeb li nuħu ħsieb li din it-tarbija. Giuseppe Asra, tinkwitax fuq hekk. Alla żgur ma żlekx bla d-doċċ, int missier Aziz fajnej Alla. Kuraġġ, pass pass u naslu flimkien. Grazzi Marija. F'dan il-lejl taslim u skit jiena u int mexxin lejdat welid dil-paċi f'qalbna u fer bla is u għażelina il-pjanta l-ajseħ Inkun missier nieħu sir dan li ben divin u jkun għalija
it-tama u kull barkiet bimħabba naraf dak li jeħtieġ il-pjan tal-Alla jisir. Min tarsa tarf ta' din it-triq il-bniedem jaf it-tama li u jġib il-paċi f'qalbu fejqan u fer meta n-niket jaħkem qatt ma jitlaq lem. Ħabbek minn meta jint nissilt farsu koll emmint f'dinja mimlija d-batijiet dan li ben divin u jkun għalina slim it-tama u kull barkiet Ġesu jkun qed jibki magħna f'dinja mimlija d-batijiet kun int Ġesu it-triq u tmur it-tama paċi fost il-bnedmin f'dan lejl ta' skit l-Immanuel jara f'din id-dinja waqt li ħel inkun missier nieħu ħsieb dan li ben divin u jkun għalina slim it-tama u kull barkiet bimħabba naraf dak li jeħtieġ dinja mimlija d-batijiet il-pjan tal-Alla jseħħ. Marija, l-aħħar ftit fadlinna. Giuseppi! Marija, tinkwetax, ħaniprofa nsib post. Jekk jogħġbok, Sinjur, jekk jogħġbok, għandek xi post għalina fil-lukanda tiegħek. Skużani, ma nileda post fil-lukanda? Mur ċeka bandora, xaw mimli. Jekk jogħġbok, Sinjur, għandek xi post fejn marti tkun tista' tgħaddi l-lejl biex tiled. Xi kemm għandek flus? Dawn għandi. Taħseb li dawk huma biżżejjed? Jekk jogħġbok xi ħadd, hawn xi ħadd li jista' jtina xi post fejn marti tkun tista' tiled mal-lejl. Jekk jogħġbok xi ħadd. Mulej wetni li se tkun għalina paċi u slim. Jekk jogħġbok għamel li nsibu dak kollu li għandna bżonn bħalissa f'dan il-ħin tant kruċjali għal Marija. Sieħeb, jekk tit, għandi post fejn il-mara tista' tiled lil dit tarbija. Xejn ta' barra minn hawn, imma l-inqas jista' jżomm ftit kien mill-kessa ta' filgħaxija. Tassew, minn fejn għandna ngħaddu? Imxu l-hawn, u ssibu post kenni fejn tista' titwieled dit tarbija. Ħudu l-affarijiet kollha li għandkom bżonn. Grazzi ħafna, grazzi. Marija, ejjew ħammurru.
għall-aħbar huma jkunu li jaraw l-ewwel nies li proklamaw il-ġrajja kbira f'din id-dinja. Għandek x'fosta li int, għandek x'fosta li int, għandek x'fosta li int fejn isib il-kennu l-paċi. Il-qawwa għandek kif int, f'ħajtek bidla u jġib. Il-qawwa għandek kif int, Ġesu jagħtik dak li teħtieġ. Nsib post lil Ġesu, nsib post lil Ġesu. Tibżawx, għaxaraw, jiet nħabrilkom ferħ kbir. Ferħ li se jkun għal poplu kollu. Illum fil-belt ta' David twildilkom Salvatur li hu l-Messija, il-Mulej. U bħala sinjali kolkom dan, issibu tarbija fisqija u mimduda f'maxtura. Marija, kif int? Mhux ħażin, Giuseppi. Jina tajt rigal tant prezzjuż minn l-aktaroli. U kien magħna f'dan kollu. Dan Ġesu, għax ġie biex isalva l-poplu kollu. Ekku. Dan Ġesu twilet għal kulħadd, kemm għal minnu sinjur u anke għal minnu fqir. Ejjew ħalli tkunu intom l-ewwel nies li taraw lil dan Ġesu imwielet hawnhekk. Ejjew ħalli tkunu intom l-ewwel nies li xandru din l-aħbar. Tinkwetaw xejn. Aħna l-maġi mill-Orient ma ġejniex biex nagħmlu ħsara. Għaddu. Taf se tkun din it-talbija li dik kif wellit. Iva, Ġesu, danu li ben tal-aktaroli. U aktar minn hekk, rajna l-wasta tiegħu permessa kewba li gwidatna. Ħasra li retarijiet kelli jitwiled dan il-post. Dan il-post sibna. Aħna ġibnilu rigal kull wieħed. Id-deb, għall-libel, li jurre tar-rijiet. Inċens, prezzjuż aktar mid-deb, għall-libel li qassis tal-qassisin. Mirra, biex infakru l-miġġa tiegħu u s-sakrifiċċju li se jgħaddi minnu bħala bniedem. Żommu l-tarbija magħkom u żommu taħt għajnejkom. Il-miġġa tagħna m'għandu jkun jaf biha ħadd. Dan hu l-liben ta' Alla li se jneħħidnu bit ta' dinja.
Dan u dak li se jġib is-sliem fuq din l-art. Ibni Ġesu jkun dak li twilet f'dan il-arek fqir f'maxtura f'dan lejl ta' bart. Post għalik imkien ħadd ma jafek marfux int min int li bent Alla. Jien wet li nkun missier għalik inħarsek niproteġik slim fuq din l-art u iġik tama lil bnedmin.